Jgħat fil-workshop ta' Adrian Vella għandna dan il-Harley WL ta' 1941 u ħanamlu proġett interessanti immens. Mela, pompi f'postom, issa il-parti ta' fuq tal-magna Adrian. Eżatt, mela li fil-kas ta' WL il-ċilindru fih ukoll il-valves armajn l-aħħar darba, però qabel irridu narmaw ir-rings mal-pistons. Ikkonsistu 3 rings kull piston. U l-istess daw xtrajt Dawna dejjem jaqbillek. Dawna eżatt. Fil-fatt anki fil-manwal tiegħu jgħidlek li la darba inti qlajt il-magna, ir-rings tibdilhom dejjem. Mela, għandhom marka. Għandhom dott hemmhekk tara. Dik trid tkun in-naħa ta' fuq. Għandhom beveled edge. U dik trid tkun in-naħa ta' fuq. Fil-każ ta' WL, iż-żewġ rings ta' fuq huma l-istess, m'għandniex problemi. U għandna il-ring li jħossib li ż-żejt ma jgħaddix il-fuq. So. Hemm pożizzjoni partikolari li jkunu sibthom duru jew għax kienu lus l-oħrajn meta duru. Huma meta inti tarma l-piston irridu jkunu f'pożizzjoni partikolari, il-gap trid tkun f'pożizzjoni partikolari, sa nispjegalek. Da l-ewwel ċilindru. Dak l-ewwel ċilindru. Issa li trid tikkompressa ir-rings. Eżatt, issa nippreparaw iċ-ċilindru b'dilka żejt minn ġewwa. Dilka żejt mal-piston, nikkompressaw ir-rings għax ir-rings kif qed tramaw ħafna laxk fihom hawnhekk. Sewwa. Nikkompressawhom b'dil-għodda biex inkunu nistgħu nżersquhom ġo-ċilindru. Imbagħad huma hemmhekk jiffurmaw seal tajjeb li toffri ftit compression. Jien xogħli x'ħajkun? Inti xogħolok naħseb tissapportja ċ-ċilindru. L-istess proċess tikkompressa għal-ċilindru ta' qoddim. U rajt kif meta biddilna l-għodda ħaffifna x-xogħol iktar għax kif jgħidu l-għodda nofs ix-xogħol. Ħanġib il-ċilindru. L-istess direzzjoni lejk u xi. Ħanteħu dilka żejt. Ejja. Naħseb tersaq daqsxejn law. Rajt daħal. Mela. Mela, tidaqqet hekk. Meta jsir proċess bħal dan fuq il-magna, ikolla bżonn running in meta darba tistartja? Eżatt, iva, il-pistons huma ġodda, ir-rings huma ġodda u l-bor hija ġdida. Ġifieri kollox irid jieħu jittiklu jieħdu l-forma ta' xulxin, dak huwa running in. Kollox jieħu l-forma ta' xulxin. Ġifieri jsir running in fejn il-motur. Għalkemm hawn ħammur lura fuq dak li ngħid, hawn two schools of thought. Hawn min jgħidlek running in
il-magna uża bil-mod, don't over-rev it, ħalli kollox jieħu postu, u min jgħidlek il-magna f'running in sawwata, ħalli Tieħu l-qadam. ħalli tieħu l-qadam mill-ewwel ma jorqod xejn fiha. Ġifieri, hemm two schools of thought. Però having said that, il-manufacturers dejjem jgħidulek biex toħodha easy. Biex toħodha easy. Ħana tolbok iddawwar l-isprocket tal-magna ħalli nagħlqu l-valve tal-exhaust ta' ċilindru ta' qudiem biex inkunu nistgħu nbaxxu aktar l-isfel. Daqshekk kont, ha? Idur ftit ieħor? Daqshekk, għafek. Naslu għal-fazi finali fej il-flatheads ħajmorru f'postom. Eżatt. Mela għandna l-gasket. Gasket dawk copper. Copper gasket ikollha channel imqabbes li meta inti ħatafas iż-żewġ faces ma' xulxin. Dak iċ-channel se jiċċattja u jieħu l-forma ta' xi imperfezzjonijiet li jista' jkun hemm biex jagħmel sil. Mela Adrian, din il-fażi esa qed tiġi fil-konklużjoni tagħha saħna nagħmlu appuntament ma' telespettaturi fej inkomplu dan il-proċess tal-ġestjoni. Eżatt, darba li jmiss nisperaw li impoġġu l-gearbox posta u forsi anki il-parti tal-primary. Ħalli mbagħad kull ma jkun għatfadlilna sheet metal, wiring u forsi xi darba nistartjawh. Tajjeb.